L-sena li għaddiet in-negozji għawċin b'mod partikolari dawk fis-settur turistiku marru tajjeb hija xi ħaġa li ilha tingħad. Iżda issa kienet ikkonfermata wkoll minn studju tal-Awtorità Għawċija t-Turiżmu. Saħansitra 64% rrapportaw li n-negozju tagħhom mar aħjar mis-sena ta' qabel, filwaqt li 28% iddikjaraw li marru l-istess bħas-sena ta' qabel. 8% biss qalu li n-negozju tagħhom mar għar. L-istess stabbiliment irreġistraw titjib konsiderevoli f'dawk li huma turisti barranin li huma element kruċjali għat-turiżmu fil-Gżira Awċija. Fil-fatt 68% qalu li raw żieda, filwaqt li 21% qalu li marru l-istess bħas-sena ta' qabel. Kienu biss 11% li rrapportaw tnaqqis. U jekk kif jgħidu l-aqwa turist tal-Awċi huwa l-Malti hawn ukoll in-negozji malmentawx. 27% qalu li marru aħjar u 58% marru l-istess. Kienu biss 15% li rrapportaw tnaqqis. Il-maġġoranza qalu wkoll li s-sena li għaddiet kellhom qligħ tajjeb, filwaqt li fost dak li ħasseb lill-industrija hemm l-ispejjeż u x-xogħlijiet fit-toroq. Minkejja li l-2015 diġà kienet sena tajba, 45% qed jantiċipaw titjib u 45% oħra jemmnu li se jerġa' jkollhom l-istess prestazzjoni pożittiva.